kemm jinħaj jieti l-mulej il-mew tal-midnet jina marriċ jizda joġobni li ħerġaluna mitri ħazina u jibda jiex għatuni widen u ħersu leħa jisimu leħni u tihdurru għatnamel makum li jibqal dejjem dini jimħabti skont il-wedi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Waslet is-sija. Waslet is-sija li nidħlu biex niċċelebraw il-passjoni, il-mewt u l-qawmien tas-Sinjur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Miegħu se nidħlu għall-aħħar ċena. Miegħu se nitilgħu fuq il-Kalvarju. Miegħu se nassistu għal dak li qatt ma nstema' bħalu, xi ħadd li ħalla l-qabar vojt. Imma qabel Ġesu għażel li jidħol fil-belt ta' Ġerusalem fuq felu ta' ħmar b'umiltà u n-nies laqgħuh bil-kliem Osanna, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, talba li baqgħet anke fil-Qudiesa ftit qabel il-konsagrazzjoni. Ejjew issa li llum se nisimgħu ir-rakkont ta' dak illi għadda minnu Ġesu. U f'dik l-istorja ħansibu li aħna wkoll konna preżenti, għax aħna wkoll ċħadnieh, aħna wkoll inqasnieh, aħna wkoll sallabnieh bid-nubiet tagħna. Nitolbu maħfra minn ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolb. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intlilna l-bnedmin tajtna eżempju ta' umiltà. Meta ried lis-Salvatur tagħna isir bniedem bħalna u jieħu il-mewt tas-salib. Fil-ħnina tiegħek għatina li bis-sabar tiegħu nissieħbu fil-qawmien għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel lezzjoni qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Sidi l-mulej tani l-sien ta' wieħed jitgħallem biex naraf ngħin lill-għajjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu iqajjimli lill-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jiena ma wabbist rasi, merġajċ lura. Tajt dari lil dawk li kienu isawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu initfuli il-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jenni, għalhekk ma nitħawwaċ. Għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf
illi ma jkollix imnix nistħi. Il-kelma tal-mulej. Alla tijaj, għalix tlaqtni. Daw kollha li jarawni jitħku bija, jajbuni, iħarku rashom u jgħidu fidejn il-mulej intelaq, ħajħilsuhu, ħajsalvaħu għax bih jitaxxaq. Abda klieb daru għalija, ġemali sħżiena rassewni, taqbuli jidejja u riġlejja, nista not għadmi kollu. Ħwejġi qasmu bejnietom, jaqtow ix-xorti għall-libsa tiegħi. Mulej, la titbieċ minni, qawwa tiegħi, fittexenni. Inxandar ismek lil-ħuti, infaħrek f'nofs il-ġimgħa. Faħru lil-mulej, intom li tibżgħu minnu. Sebħuh il-koll nisel Ġakob, ibżgħu minnu il-koll u liet Iżrael. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lill-Filippin. Ġesu Kristu li għad li kellu n-natura talla, ma għadx ifittex tiegħu li hu daqsalla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħaq in-natura tal-sir. Sar jiġbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla olli sa smewit u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u f'eħl-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għarku btejhom u kull il-sin jistqar. Ġesu Kristu hu il-mulej, għal glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom qumu bil-wieqa. Minħabba fina, Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollih sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Ħudu fidejkom ir-rakkont tal-passjoni li għandkom hemmhekk fil-bankijiet. Nistgħu noqogħdu bil-qiegħda. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Mattew. F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota marant il-qassisin il-kbar u qalilhom. Xi tridu tatuni u jiena nagħtikom il-Ġesu fidejkom. Huma taw 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu fidejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi id-dixxipli resqu lejn Ġesu u qalulu. Fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għajt? U hu qalilhom. Morru il-belt għand it-tali u jgħidulu għallek li mgħallem is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għejt għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għejt. Għal ħin ta' fil-għaxija qgħad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt l-ikel qal. Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jistaqsi. Jaqgħu jien mulej. U Ġesu weġġibhom.
dak li jmittidu u billi l-ħobs fi plat wieħed miegħi. Dak se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn? Qabel Ġuda dak li jitradieħu qallu Jaqgħu jien Rabbi. wieġbu Ġesu. Int qiegħed tgħidu. Huma jieklu Ġesu ħa l-ħobs fidejh qal il-barka qasmu newlu lid-dixxiepli u qal. Ħudu, kulu, dan hu ġismi. Imbagħad ħa l-kalċi fidejh, ratti l-ħajr, newlilhom il-kalċi u qal. Ixorbu l-koll minnu, għax dan huwa demmi, id-dem tal-pat li jixxerret tal-kotra l-maħfra ta' dnubiet. Ngħidilkom li ma nerġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob imbiġdid magħkom fis-saltna ta' missieri. Kantaw is-salmi u ħarġu lejn il-għolja taż-żebbuġ. Imbagħad Ġesu qalilhom. Il-kol kemm intom se titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl. Għax hemm miktub nidlob ir-raj u n-naċ tal-merħla jitferxu. Imma wara li nqum mill-mewt immur il-Galilija qabilkom. Qabel Pietru qallu Jekk kulħadd jitħawwat minħabba fik, jien ma nitħawwat ħadd. qallu Ġesu. Tassew ngħidlek li dal-lejl qabel ma jidden is-serduk int tkun ġaġ ħadni 3 darbiet. Qallu Pietru. Le, ma niċħdekx, anqas jekk ikolli mmut miegħek. U d-dixxiepli l-oħra wkoll kulħadd qal l-istess. Imbagħad Ġesu flimkien mad-dixxiepli tiegħu wasal f'qasam jgħidulu l-Ġetsemani u qal lid-dixxiepli. Oqogħdu bil-qiegħda hawn sakemm immur hemmhekk nitlob. U ħamiegħu lil Pietru u ż-żewġ ulied ta' Żebedew u beda jsewwet qalbu u jiddejjaq. Imbagħad qalilhom. Għandi ruħi mnikta l-mewt. Ibqgħu hawn u wissru miegħi. Mexa kemm xejn il-qudiem, inxteħed biċċu fl-art jitlob u jgħid. Missier, jekk jista' jkun bijet minni dan il-kalċi, imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int. Ġieħ dejn id-dixxiepli u sabhom raqdin u qal lil Pietru. Mela ma flaħtux tisru sija waħda miegħi? Isru, itolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva irid imma l-ġisem dajjef. Għattini darba reġa' mar jitlob u qal. Missier, jekk dan il-kalċi ma jistax jgħaddi mingħajr ma nixorbu, tkun magħmula r-rieda tiegħek. Mill-ġdid ġie u sabhom raqdin għax għajnejhom kienu tqal bin-nas. Ħallihom u reġa' mar jitlob għat-tielet darba u qal l-istess kliem. Imbagħad ġieħ dejn id-dixxiepli u qalilhom. Issa se torqdu tistrieħu, ara s-sija waslet. Bin il-bniedem se jkun moti f'idejn il-midinbin. Qumu, ejjew immorru. Araw, dak li se jitradini huwa fil-qrib. Kif kien għadu jitkellem ġie Ġuda wieħed mit-tnax b'ġemma kbira ta' nies miegħu. Armati bis-sjuf u l-bsaten, mibgħuta mill-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu. Issa dak li kien se jittradih kien tom sinjalu qalilhom. Lil dak li mbuż daku aqbduh. U minnu fih resaq fuq Ġesu u qallu. Islim għalik, Rabbi. U biesu. U Ġesu qallu. ħabib, għalhekk ġejt int. U mares u lejh meddew idejhom fuq Ġesu u qabduh. Wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu ħareġ idu u silet is-sejf. Darab lil qaddej tal-qassis il-kbejr u qatalu widintu. Imbagħad Ġesu qallu. Erġa' daħħal sejfek f'postu. Għax kull min jaqbad is-sejf, bis-sejf jinqered. Taħseb int li ma nistax nitlob il-missieri jibgħat li jista' sess aktar minn 12 leġjun ta' anġli. Iżda mbagħad kif isseħħ l-Iskrittura li tgħid li hekk għandu jsir?
Fl-istess waqt Ġesu qal: Iskom ħriġtu għal xi ħalliel, armati bis-sjuf u bil-bsatem biex taqbdu lili. Jien kuljum kont inkun bil-qiegħda fit-tempju nagħallem u ma żammejtunix. Iżda dan kollu ġara biex isseħħ il-kidba tal-profeti. Imbagħad id-dixxipli kollha telquh u ħarbu. Dawk li qabdu lil Ġesu ħaduh quddiem Kajfa, il-qasis il-kbir, fejn ġa kienu nġabru il-kittieba u x-xogħ. Pietru kien baqa' miexi warajh mill-bogħod sal-palazz sal-qasis il-kbir. Daħal ġewwa u qgħad bil-qiegħda mal-qaddejja biex jara kif kienet se tintemm il-biċċa. Il-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollu bdew ifittxu xhieda foloz kontra Ġesu bil-ħsieb li jagħtuh il-mewt. Iżda għalkemm resqu bosta xhieda foloz ma sabux fuq hekk jixluh. Fl-aħħar resqu tnejn u qalu: Dan qal, nista' nħodd it-tempju ta' Alla u nerġa' nibnieh fit-3 ijiem. Il-qasis il-kbir qam u qallu: Xejn ma twieġeb, x'inhu ma jiġdu dawn kontra tiegħek? Imma Ġesu baqa' sieket. Imbagħad il-qasis il-kbir qabad u qallu: Aħlif li fuq Alla l-ħaj u għejdilna jekk intix il-Messija bin Alla. Qallu Ġesu: Inti qed tgħidu u ngħidilkom ukoll min issa l-qudiem taraw il-bniedem bil-qiegħda n-naħa tal-lemin ta' dak li jista' kollox ġej fuq is-sħab tas-sema. Imbagħad il-qasis il-kbir ċarrat il-biesu u qal: Din dawa, xi ħtieġa għandna iżjed ta' xhieda. Ara, smajtuha issa id-dawa, x'jidrilkom? Huma weġbuh u qalu: Ħaqqu il-mewt. Imbagħad besqulu f'wiċċu u taw bil-pon. U xi wħud taw bil-ħarta u qalulu: Aqta minn tajilek, Messija din id-daqqa. Intant Pietru kien hemm barra bil-qiegħda fil-bitħa tal-palazz. U resqet fuqu waħda għaddejja u qaltlu: Intu kol kont ma' Ġesu ta' Galilija. Imma hu ċaħad quddiem kulħadd u qal: Anqas naf xi trid tgħid. Imbagħad warrab lejn il-bieb, lemħitu għaddejja oħra u qalet lil dawk li kienu hemm. Dan kien ma' Ġesu ta' Nazzaret. U reġa' ċaħad u ħalef. Jien ma nafux lil dan il-bniedem. Wara ftit dawk l-istess nies resqu lejn Pietru u qalulu: Tassew intu kol kont wieħed minnhom għax għandek il-kisra ta' kliemek tikxfek. Imbagħad qabad jisħet lilu nnifsu u jaħlef. Le, ma nafux lil dan il-bniedem. U minnu fih is-serdu kidden. U Pietru ftakar fil-kliem ta' Ġesu meta qallu: Qabel ma s-serdu kidden intkun ġaġ ħatnet lid-darbiet. U ħareġ il-barra jibki biki taqsim il-qalb. L-għada fil-ħodu, l-qassisin il-kbar u x-xuħ tal-poplu ftehmu l-kol bejnietom biex lil Ġesu jaqtaw ilu għal-mewt. Rabtuh u ħaduh magħhom biex jagħtuh f'idejn Pilatu, il-gvernatur. Imbagħad Ġuda, it-traditur, meta ra li Ġesu kien ikkundannat, nidem u mar bi 3 biċċa tal-fidda għand il-qassisin il-kbar u x-xuħ biex jerġa' jagħtihomlhom lura u qalilhom: Dnibt, għax tradejt dem bl-aħtija. Iżda huma qalulu: Aħna din x'inhi affari tagħna, dak araħ inti. U għadda bil-flus fis-santwarju telaq u mar tallaq. Imbagħad il-qassisin il-kbar ġabru l-flus minn hemm u qalu: Dawn ma nistgħux inqeduhom mal-offerti għax huma prezz tad-dem. Ftehmu bejniethom u b'dawk il-flus xtraw l-għalqa ta' ħaddiem il-fuħar biex fija jidħlu l-barranin. Kien għalhekk li dik il-għalqa ssemmiet il-għalqa tad-dem u hekk għadha magħrufa sal-lum. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: U ħadu 30 biċċa tal-fidda, il-prezz ta' dak li kien stmat bil-prezz moti minn uliet Iżrael. U tawhom għall-għalqa ta' ħaddiem tal-fuħar kif ikman jilmu lej. Ġesu waqaf quddiem il-gvernatur u dan staqsih: Inti s-sultan tal-Lut? U Ġesu wieġbu: Int qed tgħidu. Iżda meta l-qassisin il-kbar u x-xuħ bdew jakkużawh huma wieġeb xejn. Għalhekk Pilatu qallu:
m'intix tisma' kemm ħwejjeġ qegħdin jiġdu kontra tiegħek? Iżda huwa nqas għal akkuża waħda ma wieġeb, hekk li l-gvernatur baqa' mistaġeb ħafna. Nhar ta' festa, il-gvernatur kien soltu jitlaq wieħed ħabsi lil min iridu huma. Dik il-ħabta kellhom wieħed ħabsi magħruf jismu Barabba. Mela kif kienu miġbura, Pilatu qalilhom: Lil min triduni nitilqilkom, lil Barabba jew lil Ġesu li jgħidulu l-Messija? Għax hu kien jaf li kienet lejra li ġalithom jagħtuh lil Ġesu f'idejh. Issa waqt li kien bil-qiegħda fuq is-siġġu tat-tribunal, martu bagħtet tgħidlu: Qis li ma jkollokx taqsam ma' dan ir-raġel ġust, għax illum minħabba fih batejt ħafna fil-ħolm. Iżda l-qassisin il-kbar u x-xoħ ġelu lil poplu jitolbuh lil Barabba u jaqirdu lil Ġesu. Il-gvernatur mela reġa' staqsihom: Lil min triduni nitilqilkom minnhom it-tnejn? Weġbuh il-koll. Lil Barabba. Qalilhom Pilatu: U x'nagħmel b'Ġesu li jgħidulu l-Messija? Weġbuh il-koll. Salbu. U staqsihom: Imma x'għamel ħażin? huma aktar dew jgħidu u jgħidu. Salbu. Meta mbagħad Pilatu ra li kollox kien għal xejn, anzi li aktarx kienet se tinqara xera wixta, qabad ħasel idejh fl-ilma quddiem il-poplu u qal: Jien minix ħati ta' dan id-demm, dan araw intom. U l-poplu kollu qabeż u qal: Demmu fuqna u fuq uliedna. Imbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li taħ iswat tawulhom biex isalbuh. Imbagħad is-soldati tal-gvernatur ħadu lil Ġesu fil-pretorju u ġabru qudiemu lil sħabhom kollha. Neżżowh u xeħtulu fuqu mantar aħmar skur. Edulu fuq rasu kuruna minn suġa mix-xewk u qasba fidu l-lemenija. Inxteħtu għal kubtejhom qudiemu u għadu jiddieħku bih u jgħidulu: Islim għalik, Sultan tal-Lut. Besqu fuqu u ħadulu l-qasba minn idu u bdew jagħtuh bija fuq rasu. Imbagħad wara li għaddew biż-żufjet, neżżowlu il-mantar u xeddewlu ħwejġu. U ħaduh magħhom biex isalbuh. U maw sejrin sabu raġel minn Ċireni jismu Xmun u ġeluh jerfgħu s-salib. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota, jiġifieri post il-qorrija, taw jixrob inbejt b'taħlita morra. U daqu imma ma rridx jixorbu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tellewhom bix-xorti. U nxteħtu bil-qiegħda u għadu hemm għassa tiegħu. U qegħdulu fuq rasu l-kawża tal-kundanna tiegħu li kienet tgħid hekk: Dan hu Ġesu, is-Sultan tal-Lut. Imbagħad miegħu salbu żewġ ħallelejn, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xellug. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħiduh, iċċaqilqu rashom u jgħidu: Int li tħodd it-tempju u fi 3 ijiem terġa' tibnieh. Salva lilek nifsek jekk int li benta Alla u inżel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar bdew jiddieħku bih bħall-kittieba u x-xoħ u jgħidu: Salva oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva u s-Sultan ta' Iżrael ħajinżel issa minn fuq is-salib u nemmnu fih. U jafda falla ħajeħilsu issa jekk iħobbu għax hu qal: Jien bin Alla. U bl-istess mod bdew imaqduh ukoll il-ħallelejn li kienu msalbin miegħu. Mis-sitt l-qudiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disasija. U madwar id-disasija Ġesu għajjat bleħen qawwi u qal: Eli, Eli, lima sabaqtani? Jiġifieri Alla tiegħi, Alla tiegħi għal xtaqtni. Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħuh qalu: Lill-Elija qiegħed isejjaħ dan. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri qabad sponża mimlija bil-ħall waħħalha f'tarf ta' qasba u taħ jixrob, waqt li l-oħrajn qalu: Stenna, ħanaraw jiġix Elija jsalvah. Imma Ġesu reġa' għajjat għajta kbira u rat ruħu. Kulħadd jinżel għal kubtej.
Sa nibqgħu bil-wiefa. U għara, il-portiera tas-santwarju iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art teżżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu u qamu ħafna isma ta' qaddisejn li kienu mietu li ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmien tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lil bosta nies. Iċ-ċenturjun u dawk li kienu miegħu għassa ta' Ġesu kif raw l-art teżżes u jiġri dak kollu imtlew biża' li ma bħalu u qalu Dan kien tassew bin Alla. hemmhekk kien hemm ħafna nisa iħarsu mill-bogħod, dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilija. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija om Ġagbu u Ġuseppi u om ulied Zebedew. X'insar fil-għaxija ġie raġelani minn Arimateja jismu Ġuseppi li ju wkoll kien sar disċiplu ta' Ġesu. Mar għand Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppi ħaq il-ġisem u kefnu fl-iżgħar nadif. Qiegħdu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat, gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda biswit il-qabar. L-għada, jiġifieri meta għadda jum it-tħejjija, il-qassisin il-kbar u l-Fariżej inġabru għand Pilatu u qalulu: Sinjur, aħna ftakarna li dan il-bniedem qarrieq meta kien għadu ħaj qal wara 3 ijiem inqum. Mela ordna li l-qabar ikun imħares tajjeb sat-tielet jum li marrux jiġu id-disċipli tiegħu jisirquh u jgħidu lill-poplu qam mill-imwiet u hekk il-qerq tal-aħħar ikun qar minn tal-ewwel. Qalilhom Pilatu: Għandkom il-assa, morru ħarsuh tajjeb kif tafu. U huma marru jissiġillaw il-ġebla biex il-qabar jibqa' mħares sewwa u ħallew ukoll il-assa miegħu. Il-kelma tal-mulej Tifħir lilek Krist. Ir-rakkont dettaljat tal-Evanġelista San Mattew li lilu qegħdin insegwu minn ħadd tal-ieħor din is-sena kull meta nieħdu sem fil-liturġija ipoġġi rakkont ħaj. Ma jinfen kont. Jinfen insib posti. Faċilment nindunaw li kien hemm nies li għamlulu l-ħsara. Kien hemm nies li tradewh. Kien hemm nies li ċaħduh, jew samruh, jew qatluh. Aħna wkoll konna forsi ma dawk in-nies li qalu salbu. Għajatna mhux lil Kristu imma lil Barabba fl-għażla ħżiena li għadna nagħmlu sal-lum. Imma kien hemm minna wkoll li baqatila u maċ-ċenturjun seta' jgħid dan u tassew li ben ta' Alla. Mingħajru ma nistax ngħix. Issa li ltqajt miegħu ma rridx nitilfu. Dan tassew li ben ta' Alla. Nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġini u sar bniedem.
salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew issa nitolbu l-Ispirtu Qaddis. Nimtlew b'da l-Ispirtu biex jallimna nitolbu. Għal-Papa Ljun 14, l-Isqoftana Anton, is-saċerdoti l-aktar dawk li għaddu ħin fil-konfessjonarju jippritkaw u jwasslu l-kelma talla u l-eżerċizzi għal-katekisti u s-seminaristi biex fl-għalqa tal-mulej nimpenjaw ruħna b'din it-tama ta' dak li rebaħ il-mewt bil-ħajja. Nitolbu biex jisktu l-armi qerrieda, l-armi nukleari, l-armi tal-gwerra, biex jisket il-vjolenza domestika u fil-gwerer, il-irda, biex nikkumbattu kull forma ta' ġlied u ta' ejra, għax hemm gwerer kbar imma jeżistu gwerer żgħar li tagħhom aħna nistgħu nkunu kompliċi. Ejjew nitolbu lill-Alla għall-paċi, nitolbu minn dan is-santwarju. Hekk f'dawn il-ġranet ħafna nies jiġu għall-qrar, oħrajn jisimgħu l-kelma ta' Alla. Fil-fatt nhar it-tnejn għandna l-aħħar ċans biex nisimgħu 3 priedki tar-Randan hawnhekk. Il-pjagi ta' Kristu, il-pjagi ta' Franġisku. Nitolbu għal dawk in-nies li ġew tapinu ma qalowx il-grazzja, għal dawk li qatgħu qalbhom minn Alla, għal dawk li hemm xi żommhom biex jersqu lejn Alla. Irresqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ma jien xejn mulħej għax witrab jien tnissilt imma inti tħobni u għalija int mit taħti salib nistabis jien nistħar tiegħek jien kolbi kemm Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi inħobbok imla ħajti mulejja tiegħek jien kolli kemm Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal passjoni ta' ibnek il-waħdini, taffi mulej il-korla tiegħek għalina, mhux għax jistħoq inna minħabba xi emil tagħna, iżda bil-qawwa tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. Zuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr.
bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek, meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk aħna wkoll mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, meta kien sar jingħata u minn raj ħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, salvana int, salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, int toġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-eżistana mejtin, partikolarment il-mejtin tal-familja Karwana, il-benefatturi ta' dan is-santwarju, dawk li se jaħtilhom għal għandek matul din il-ġimgħa. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Tiġi salvnat. Ikun li tridint fis-sema ikda fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet,
aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U lej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim, il-għaqda li intrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Nibqgħu bil-wieqfa waqt li ngħidu flimkien ħaruf talla. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix, titħol taħt is-saqaf tiegħek, iżda jitkellmu waħda. Ġid taħt riġlejħar fis bħal-kieku ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissil fruħa, flok tjubietek jinġarrab. Henna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammaħartek, qalb wiskif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi, f'qalbek bozza ta' ħabib. Henna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Partikolarment f'din il-ġimgħa tal-Passjoni, f'din l-akbar ġimgħa tan-Nisrani. Jew nitolbu l-Ġesuitina l-qawwa
biex ngħaddu mid-dnub għal grazzja u mill-mewt għal ħajja. Fl-aħħar tal-qudiesa ħanejdu 3 Ave Marijiet. Naf li hemm barra fid-djar hemm ħafna nies qed jitolbu magħna. Ħanitlob għalikom dawk li kkuntattjajtuna partikolarment. Imma ma dawn in-nies ħanitlob ukoll għalik li m'għandekx min jitlob għalik. F'riġlejn il-Madonna ta' Pinu fl-aħħar min irid nidħlu fil-kappella. Inħeġġiġkom biex minn għada sal-ħadd li ġej l-akbar ġimgħa ngħixuha kollha kemm hi. Mhux kwistjoni tal-quddies tal-ħadd, imma ngħixuha. Aħna hawnhekk għada il-quddies ikun fis-6:15, f'dik ta' 8:30 jitbierek il-frijaj tal-palm u żebbuġ. Hawnhekk f'dik il-quddiesa biex imbagħad tieħdu magħkom il-weraq ta' żebbuġ imbierek. Ikun hawn qudiesa fl-10, fil-11:15, fl-għaxija jkun hawn qudiesa fil-5 u mbagħad fil-6:30 nagħlqu bil-lezzjo divina. Fit-3:30 issir il-meditazzjoni tal-Via Sagra, soltu nitilgħu fuq l-għolja, imma jekk it-temp ma jkunx jippermetti kollox isir fil-Knisja. It-2 u 3 u l-4 l-aħħar ċans għal minn minnkom għadu ma semax il-prietki tar-Randan. L-Isqof George Buġejja fis-6:15 fis-Santwarju ninġabru għal dawn l-aħħar prietki. Il-ħamis ix-xirka fis-6:30, il-ġimgħa l-kbira fit-3, bħallum ġimgħa fit-8. Morru anke fil-parroċċi tagħkom. Imma qisu li tgħixu u tridu tal-għid kollu. Mhux il-ġimgħa u ma mmurx is-sibt, jew il-ġimgħa u ma mmurx il-ħamis. Il-liturġija, il-Knisja poġġiet dan il-mod biex tenna nimxu. Huwa mument sabiħ mhux li nfakru xi ħaġa tal-passat, imma li jien nimxi ma' Kristu u ngħix bil-grazzja miegħu. Komplu għejnu bil-karità u s-sawm lid-djar tas-Sorjiet Ursolini. Hemmhekk hemm qalb li rridu nżommuha tħabbat grazzi għal karità tagħkom frott is-sawm. Ukoll hekk infakkarkom illi se nagħmlu t-tindif tal-Knisja, is-Santwarju. Għandna bżonn numru minnkom. Nhar it-3 fil-għaxija nibdew fis-7. Nirringrazzja għal dawk l-irġiel li jiġu, nirringrazzja għal dawk in-nies li qegħdin jgħinu. Illum kien hawn ħafna nies jippreparaw is-Santwarju propju għal dan il-jum taħt il-palm u tridu tal-għid. Nhar ħamis ix-xirka s-Santwarju jibqa' miftuħ sa nofs il-lejl. U jkun hawnhekk ukoll servizz ta' qrar barra l-ħamis. Tinsewx li l-ħamis is-saċerdoti kollha nkunu miġburin mal-isqof tagħna, il-quddiesa filgħodu ta' tberik ta' żjud ukoll imbagħad nibqgħu s-saċerdoti kollha flimkien u allura hawnhekk fis-Santwarju il-ħamis ma jkunx hawn is-servizz tal-qrar. Nitolbu ħadna li kelmu lej tas-salvazzjoni tagħna, għal ħnina tiegħek wassalna l-ħajja ta' dejjem bis-saħħa ta' dan is-sagrament qaddis li inti ridtu jkun ir-ran tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna.
Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejnija, il-bikri fost il-nisa, il-kbira kif-għal fiha Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejnija, il-bikri fost il-nisa, il-kbira kif-għal fiha Ġesu. Nselmula flimkien Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu. Iqfa kienet imbikkiha, l-om ħdejn bina fid-batiha, fuq salibi midden, ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blunġieħ mitmuha, jifet sejfin likmet, kem dbatiha f'qalb uġuha, li madweja li jifniha, ħasset l-om